Il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali Denis Vella Baldacchino insista li hu qatt ma ġie kkonsultat dwar il-U-turn tal-Gvern li ma jibniex sptar ġdid tas-saħħa mentali. Dan qalu huwa stess meta kien qed iwieġeb domandi fil-Kumitat Konġunt dwar is-saħħa u l-affarijiet soċjali fejn ġie mistoqsi biex idhom Minister għas-Saħħa Adrian Delija. Bil-Kummissarju saħansitra jgħid li l-ewwel darba li sema li l-isptar mhux ser isir kien mill-midja. Iż-żewġ mistoqsijiet fin-negattiv mill-medja smajta. Il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali stqar li hemm nuqqasijiet kbar fl-Isptar Monte Carmeli fosthom in-nuqqas ta' attività f'ċerti ħinijiet tal-ġurnata. Bil-pazjenti stess jispiċċaw aktar frustrati għaliex m'hemmx attenzjoni speċifika fuq diversi każijiet. L-inactivity issemmit snin ilu u għadha hemmhekk. Problema oħra li semma l-Kummissarju tas-Saħħa Mentali kienet iż-żieda sostanzjali ta' żgħażagħ li daħlu jfittxu l-għajnuna fl-isptar fosthom nies bi problemi ta' droga. L-ammont ta' nies iktar li qegħdin naraw ta' young people semmejna l-etajiet again nirreferikom għar-rapporti li jkun hemm ta' migrants u ta' foreign workers. Issemma wkoll il-fatt li ammont ta' ħaddiema barranin qegħdin jispiċċaw ifittxu l-għajnuna minħabba problemi li jħabtu wiċċhom magħhom, speċjalment problemi relatati max-xogħol tagħhom, apart il-pis li qed jiżdied ta' kuljum fuq l-esperti mediċi b'ammont ta' pazjenti li żdiedu meta l-istaff baqa' kif kien, dan b'effett dirett fuq il-pazjenti minħabba l-fatt li data inputting mhux qed isir sew. Inti ddaħħal ċertu dettalji li ieħor ma jdaħħalhomx. Bis-Segretarju Parlamentari Melkin Pola Ġużgalja jsostni li din hija inkwetanti ferm.